L-awtorità tal-ippjanar kienet għaddiet il-permess biex jinbena l-pont pedonali f'Tal-Pieta, pont li inizjalment kien parti mill-Imsida Creek Project u li eventwalment kien hemm qbil biex dan jitneħħa wara l-pressjoni li saret kemm mill-Kunsill Lokali tal-Imsida kif ukoll minn diversi qdiet ambjentali. Fis-6 ta' April, l-awtorità tal-ippjanar tat il-permess mill-ġdid għal dan il-pont mingħajr ma saret l-ebda konsultazzjoni mal-kunsilli taż-żewġ lokalitajiet, jiġifieri dak tal-Imsida u dak tal-Pieta, kif din il-lokalità spiċċat daħlet parti minn dan il-proġett. Mhux hekk biss, iżda lanqas ir-residenti ma ġew konsultati minkejja li huma l-aktar li se jiġu affettwati kif dan il-pont se jsarraf fi problemi ta' sigurtà, storbju u dawl kontinwu anke matul il-lejl, kif ukoll minħabba li dan se jkun ta' ostaklu. B'riżultat li se jgħat il-veduta kollha li dawn ir-residenti għandhom. Issa anke l-Prim Ministru spiċċa ammetta li proġett bħal dan ċertament li se joħloq inkonvenjenza għal uħud iżda xorta se jibqa' dej romblu minn fuq ir-residenti. Se jtejjeb l-maniġjar ta' traffiku fih ċerta challenges fejn nistgħu naslu u nakkomodaw lil kulħadd nagħmluha però huwa il-pont ħatibqa' għaddejjem bih dik li qed ngħidlek għax unanimu miż-żewġ kunsilli. Huwa proġett li tittaraħ fit-totalità tiegħu Infrastructure Malta li in charge minn dan il-proġett tibqa' tħares u titħaddet ma' kull min huwa involut u l-appell tiegħi huwa li fejn inti għandek proġetti meħtieġa ta' infrastruttura nifhem li ċerta inkonvenjent se jagħmlu, però huwa minnu wkoll li jridu jsiru kemm jista' jkun naħdmu biex kull inkonvenjent jista' jitnaqqas. Il-permess inħareġ lil Stephen Lul fisem Infrastructure Malta turija ċara illi l-Ministru Bonnet kien mar lura minn kelmtu kif dan kien wieħed illi qabel ma jsir xi tibdil f'dan il-proġett kienet issir konsultazzjoni mal-kunsilli lokali xi ħaġa li ma saritx. Intant għal din l-applikazzjoni kemm il-Kunsill Lokali tal-Pieta kif ukoll tal-Imsida mhux qed jaqblu ma' tal-pont b'mod mill-aktar unanimu. Jiġifieri kemm kunsillieri nazzjonalisti kif ukoll dawk laburisti huma kontra dan il-pont pedonali.